Min-nhar l-Erbgħa li ġej, 14 ta' Lulju, kull min jidħol Malta jrid ikun imlaqqam u jkollu ċertifikat tal-vaċċin. Dan ħabbru d-Deputat Prim Ministru għas-Saħħa Chris Fearne f'konferenza tal-aħbarijiet mas-Supretendent għas-Saħħa Pubblika, il-Professur Charmaine Gauci. Kull min jiġi ġewwa pajjiżna jrid bil-fors jkollu ċertifikat tat-tilqim illi huwa rikonoxxut. Jew ċertifikat tat-tilqim Malti, jew ċertifikat tat-tilqim mir-Renju Unit, jew ċertifikat tat-tilqim mill-Unjoni Ewropea. Id-Deputat Prim Ministru ħabbar ukoll li test negattiv tal-COVID-19 mhux se jibqa' jiġi aċċettat ħlief għal tfal ta' bejn il-5 snin u 12 sena li jivvjaġġaw ma' ġenituri imlaqqmin. Ħanibqgħu nirrikonoxxu biss il-parti taċ-ċertifikat tal-vaċċin, jiġifieri il-PCR negattiv. U recovery anke jekk huwa fuq European Green Passport mhux se jkun permessibbli li bihom biss tiġi ġewwa pajjiżna. Il-Professur Charmaine Gauci spjegat li l-istrateġija li se tidħol fis-seħħ diġà ħallit il-frott. Pereżempju l-Ingilterra rajna li hemm positivity rate li għolja, anke għandek varjant li huwa għolja tad-Delta, però hemmhekk ma kontx qegħdin naraw dak il-każijiet għaliex aħna konna qegħdin nipproteġu għaliex il-każijiet li ġejjin persuni ġejjin minn hemmhekk huma persuni li huma vvaċċinati. Wara li ġew identifikati numru ta' clusters minn skejjel tal-Ingliż differenti, il-Ministru għas-Saħħa ħabbar ukoll restrizzjonijiet f'dan ir-rigward. Min-nhar l-Erbgħa, 14 ta' Lulju, ħakollna nerġgħu nieħdu l-miżura, mmorru lura fuq il-miżura biex l-iskejjel tal-Ingliż jerġgħu jagħlqu. Il-Ministru kompla jispjega li Maltin jew persuni b'residenza Maltija li m'għandhomx ċertifikat tal-vaċċin ma jistgħux isifru mingħajr awtorizzazzjoni. Le, persuna mingħajr ċertifikat ta' tilqim ma jistax isifer. Qabel ma kellna ċertifikat ta' tilqim, pajjiżi fuq il-lista l-ħamra, wieħed ma setax isifer għall-ebda raġuni għalihom ħlief jekk is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika tagħti l-awtorizzazzjoni. Dawk li se jaslu minn barra l-pajjiż wara nhar it-tlieta li ġej se jkollhom bżonn jibgħatu email fuq covid19.vetting@gov.mt biex tinħarġilhom awtorizzazzjoni. Issa jekk kien hemm Maltin li diġà dawn qegħdin barra u jew huma Maltini u nkella għandhom residenza Maltija u dawn iridu jiġu lura Malta u jekk huma m'għandhomx vaccination, il-full vaccination, dawn iridu jiktbulna. Id-Deputat Prim Ministru spjega li dawn il-passi qed jittieħdu biex tiġi protetta s-saħħa tal-poplu Malti wawċi. Qed nieħdu dawn il-passi biex nipproteġu l-komunità Maltija, proteġu l-ewwel qabel kollox is-saħħa tal-komunità Maltija, ma nkoll nipproteġu l-kumplament tal-miżuri illi għandna in place.